Kellhom tama li jsibu ħajja aħjar il-bot mill-ġlied ta' pajjiżhom. Ħarbu mis-Sirja, qasmu lejn il-Libja u telgħu fuq dajsa. Iżda l-vjaġġ ta' tama ntemm f'waħda mill-ar traġedji tal-aħħar snin fil-Mediterran. U għalhekk id-dmir tad-dinja kollha li tagħti l-għajnuna lill-poplu Sirjan. Dan huwa l-appell tal-Imam Mohammed El-Sadi meta l-ġimgħa wara nofsinhar sar il-funeral ta' 3 mill-vittmi li għerqu fil-11 ta' Ottubru li għadda. Il-komunità Sirjana f'pajjiżna nġabret fil-Moskeja ta' Raħal Ġdid fejn tat l-aħħar tislima lil 3 vittmi, mara ta' 26 sena u żewġ titfal, tifla ta' 5 snin u tifel ta' 3 snin. Fuq id-dajsa kien hemm mijiet ta' Sirjani u Palestinjani. In-numru ta' vittmi jista' jkun ta' bejn 50 u 200. 147 minn dawk li salvaw iddaħlu Malta mill-Forzi Armati. L-Imam irringrazzja lill-Gvern, il-Forzi Armati, il-Pulizija u waqdiet mhux governattivi għall-ħidma li qed iwettqu u s-solidarjetà li qed juru. Żewġ persuni oħra li mietu f'din it-traġedja għadhom ma ndifnux, hekk kif jidher li dawn għadhom ma ġewx identifikati. Preżenti għall-funeral kien hemm il-Ministri Manuel Mallija u Mary Louise Colejro Preca.